It-tfal u żgħażagħ Maltin u Għawċin jistgħu issa jkunu parti mill-proġetti komunitarji li qed isiru fil-qalba tal-lokalitajiet tal-pajjiż bħal-ġonna u postijiet oħra ta' rilassar. Dan hekk kif permezz tal-inizjattiva Proġett Komunitarju mill-Fondazzjoni għall-Ġid tas-Soċjetà dawn it-tfal flimkien mal-ġenituri tagħhom qed jagħtu l-ideat tagħhom fit-tfassil u fil-ħidma ta' dan il-proġett. Proġett minnhom se jkun dak ta' San Nikola f'Żabbar fejn it-tfal urew ix-xewqa li jkun mammar b'żona fejn wieħed ikun jista' jagħmel l-eżerċizzju b'aktar siġar u pannelli solari fost oħrajn. Għandna wkoll exercise area għaliex huwa importanti ħafna li nagħmlu ħafna eżerċizzju. Is-Sindku ta' Żabbar laqad l-inizjattiva li bija tfal Żabbarin se jkollhom parti kbira minn dan il-proġett. Il-proġett ta' Pjazza San Nikola huwa proġett li waħda mill-weddiet tal-Kunsill Lokali u proprju konna din naraw li jkunu it-tfal stess li jagħtuna l-konsultazzjoni huma ta' xixtiequ f'din iż-żona. U mill-konsultazzjoni saret ma' tfal ħareġ ċar li huma jixtiequ post rikreattiv għalihom b'ħafna elementi differenti li huma ddatati għat-tfal kif ukoll il-parking taħt l-art biex nifaċilitaw ukoll il-problema tal-parkings fiż-żona li għandna madwar Żabbar kollu. Preżenti għal preżentazzjoni ta' din l-inizjattiva kien hemm ukoll il-President Emeritu Mari-Luis Kolejro Prega f'isem il-Fondazzjoni għall-Ġid tas-Soċjetà li qalet li dawn l-ispazji għandhom ikunu inklusivi u bla periklu.